kemm affarijiet sbieħ għandna fil-ħajja nisranija tagħna b'mod partikolari l-ħsieb, anzi r-realtà li Alla jħobbna jindukrana u permezz ta' Ġesu jmexxina lejn il-merat ta' dejjem. Imma affarijiet inqas sbieħ b'mod partikolari ir-realtà devastanti tad-dnub tagħna, tad-dnub tal-bnedmin. Il-ħnina t'Alla kapaċi tirbaħ anki il-kaos devastanti li jġib id-dnub. Inselmilkom u nistedinkom għal 227 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan ir-rabaħat tar-Randan jekk Alla jrid sejrin nerġgħu nisimgħu bil-ferħ il-parabola tal-missier ħanin jew kif konna ngħidula tal-iben il-ħali. Parabola li min jaf kemm il-darba smajnija. Parabola li Ġesu jinqeda biha biex juri il-ħerqa tal-qalb tal-missier li jarana maqudin fi ħbiberija ta' mħabba miegħu. Il-parabola però tfakkarna wkoll fir-realtà devastanti fil-veru sens tal-kelma tad-dnub u l-konsegwenzi koroħ illi jġib id-dnub tagħna personali kif ukoll id-dnub tal-bnedmin b'mod kollettiv. Għatini semi mill-ġid li jmissni, jgħid l-iben iż-żgħir. Għandna t-toma ta' dnub, kważi kważi it-toma tar-ribeljoni lejn Alla li fl-aħħar mill-aħħar dan hu id-dnub, din hija n-natura ta' dnub li jien nirribella kontra Alla. Li nitolbu dak li jmissni ma li nirrifjuta illi ngħix fid-dar tiegħu skont il-kelma tiegħu. Deċiżjoni devastanti illi twassal lill-liben illi jispiċċa verament ħażin. Jitma' il-ħnieżer b'xewqa kbira li jiekol l-ikel tagħhom f'sitwazzjoni tassew imwera. Fakkarna li dnub f'ħajjitna jeżisti, id-dnub kontra Alla, kontra ħutna l-bnedmin, id-dnub li nagħmlu fis-satra tad-dlam, id-dnub li nagħmlu fid-djar, id-dnub li jġib il-kaos f'ħajjitna, li jġib il-kaos fil-familji tagħna, li jġib il-kaos fis-soċjetà tagħna. Realtà devastanti li ġib il-ħsara u li spiss nagħtu u nirrifjutaw li huwa l-għerq ta' tant inkwiet fil-ħajja tagħna. Imma l-parabola tfakkarna li l-ħnina t'Alla hija ikbar minn kull dnub tagħna. Għall-missier ħanin Alla jistennina nikkonvertu, nerġgħu lura għall-imħabba tremenda li hu għandu għalina, ħalli fil-ħajja personali tagħna u fil-ħajja tal-familji u tas-soċjetà tagħna noħolqu l-armonija li Alla ħalaq fil-bidu tal-ħolqien. Inselmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.